10 snin b'Joseph Muscat fit-tmum ta' tmexxija tal-Partit Laburista. 10 snin ta' suċċessi bla preċedent imsejsa fuq viżjoni ċara, dik li Malta tkun l-aqwa fl-Ewropa. Se jiġu mfakra b'ċelebrazzjoni tal-poplu kollu fil-Pjazza ta' Raħal Ġdid. Bil-ħadima u l-volontira tal-Partit jarmaw għal din l-attività fl-isfond, is-segretarju organizzattiv tal-Partit Laburista William Lewis qal li kollox jibda fis-sitta ta' filgħaxija, bil-mużika fuq il-palk bis-sem ta' DJs u preżentaturi bħal ġewtanti Clint Bajada u Alfred Zammit. Seta' tisemgħu wkoll il-banda tal-Partit Laburista li se tallegra lil folla preżenti fis-6:30 ta' filgħaxija. Għal-ħabta ta' seba' ħajkonna xi diskorsi li ħajkunu diskorsi interessanti biex iwasluna għal mument importanti fejn l-attività il-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-preparamenti loġistiċi ilhom għaddejjin. Bil-Parket Ċentrali se jkun fil-grounds ta' Paċegrasso u t-toroq tal-madwar. Bħal f'kull attività oħra l-Partit Laburista organizzat trasport mill-lokalitajiet permezz tal-kumitati. Fuq pjattaforma Olja Metru Nofs fi pjazza riċentament riġenerata li se tagħti nifs ġdid lil waħda mill-lokalitajiet ewlenin fin-nofsinhar tal-pajjiż se jkun hemm 20 ta' persuni ta' kull età fuq il-palk b'entraturi apposta għal persuni bi problemi ta' mobilità. Bħalma konnet nagħmlu fl-aħħar attivitajiet li l-Partit Laburista kienet jorganizza, ħajkonna żona riservata għal persuni b'diżabilità li din ħatkun fuq it-trontier tal-Knisja u l-aċċess tagħha ħajkun min-naħa tal-BOV li jinsab wara t-tenda. Għaldaqstant l-appell biex kulħadd jattendi għal din l-attività sabiex jintwera l-appoġġ lejn mexxej li fl-aħħar 10 snin kien is-sors u l-katalist li jaqgħad lill-Partit Laburista. Bniedem li bena moviment ta' progressivi u moderati madwar forza politika bla preċedent. Kliem li għal-bidu ftit kienu jifmuh, iżda li l-lum wassalna għall-aqwa żmien ta' pajjiżna. Bisem Joseph Muscat żgur li se jibqa' mnaqqax fl-istorja glorjuża tal-Partit Laburista.